Franz għandu 65 sena. Il-ħajja tagħtu fuq wiċċu ħafna u f'mumenti diffiċli dar fuq l-isport tal-powerlifting. Li ġalni naqbad il-powerlifting kienet ovvja li tlift ħafna fil-ħajja, tlift il-mara, tlift il-tifel 24 sena, tlift il-partner li qiegħda sptari l-ħafna żmien u spiċċajt waħdi li bdejt fil-ġim mort bħala terapija jiena il-ġim għax kont imkisser u dak. Saħansitra jasal jgħid li l-powerlifting salvalu ħajtu. Veru mort imkisser. Imma mill-ġim għamilt ħbieb, għamilt kumpanija, bdejt nieħu saħħti mill-ġdid, bdejt nikol tajjeb. Pereżempju jekk tkun tpejjeb, inti ma tistax tibqa' tpejjeb, kif tkun tixrob ma tistax tibqa' tixrob, allura t-training qed jaqtalek il-vizzijiet bla ma taf. Din is-sena mal-ħafna kompetizzjonijiet li diġà rebaħ, Franz it-titli tal-World Champion Squats u l-World Champion Deadlifts, iż-żewġ titli li rebaħhom f'kompetizzjonijiet fil-Ġermanja. Iżda x'inhu dan l-isport? Il-powerlifting jeżisti fit three lifts differenti. L-ewwel lift li ssir fil-competition tkun l-squat, warajha fit three lifts ikollok il-bench press. Issa it-tielet lift tkun deadlift. Is-suċċess għal Franz huwa riżultat ta' ħafna taħriġ. Bħala training għal competition iktar ma tipprepara minn qabel iktar aħjar. Inti ikollok f'moħħok kemm ħatarfa, però tibda minn ħafna inqas u tibda kull ġimgħa iżżid il-lift. Importanti mbagħad li fl-aħħar tipprova tistrieħ ftit u tnaqqas anke mill-lift. U mbagħad għandek il-preparazzjoni ta' ikel li ovvja inti tkun qed tikol ċertu ikel biex ovvja tieħu s-saħħa. Imma mbagħad tittara li tkun tajjeb għal klassi tiegħek. Fuq kollox, Spiteri huwa eżempju ċar ta' anzjanità attiva. Illi meta jien ta' 65, illi bit-training li nagħmel ma nieħu l-ibda pinnola ta' xejn. Nħossni illi b'saħħti